qed ibierek il-ħażin, qed ibierek il-korruzzjoni, qed ibierek il-ħasil tal-flus, qed ibierek il-legalità f'pajjiżna u allura tfisser illi għandna gvern illeġittimu illi m'għandux is-saħħa u l-awtorità mhux biss morali imma politika illi jibqa' hemmhekk taħt il-Prim Ministru illi għandna llum. Dikjarazzjoni ċara mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija fl-ewwel kummenti tiegħu f'Malta wara li telaq b'urġenza minn konferenza fil-Kroazja biex tkun Malta f'dan il-mument tant delikat għad-demokrazija ta' pajjiżna. Dan fid-dawl tal-arrest ta' sita 17 Black Jorgen Fenek l-erba' filgħodu allegatament b'konnessjoni mal-assassinju ta' Defni Caruana Galizja. Adrian Delija qal fil-waqt li kien f'Zagreb il-Kroazja mal-Prim Ministri u kapijiet ta' partiti fl-Unjoni Ewropea seta' jinnota l-iskantament totali li f'pajjiż demokratiku fl-Unjoni Ewropea jiġru dawn l-affarijiet. Dan kien konfermat kif il-mexxejja tal-partiti fl-Unjoni Ewropea ddikjaraw li ma jistax jitwemmen li f'dawn iċ-ċirkostanzi ma tintrefax responsabilità politika u Keith Schembri u Konrad Mizzi jibqgħu parti mit-tmexxija tal-pajjiż. Huwa beyond belief. Ma jitwemmilx. Il-Prim Ministru illi għajdilna illi ilu jissapporti. Sentejn għax jaf ħafna affarijiet. Mela il-Prim Ministru li jaġixxi li jgħidilna li għandu l-komand totali u jieħu deċiżjonijiet, ilu sentejn jaf affarijiet u ma jaġixxix. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal li Joseph Muscat qalilna li ma jista' jgħid xejn f'dan l-istadju. Iżda ma qalilniex x'jista' jagħmel. Il-Prim Ministru jista' jieħu deċiżjonijiet u ma jridx jieħodhom. Il-Prim Ministru jista' għandu obbligat ikeċċi lil min ikkommetta reati, ikkommetta korruzzjoni f'pajjiżna qed jagħmel ħsara lir-reputazzjoni ta' pajjiżna u jżommu hemm. Adrian Delija ddikjara li ma jistax ikun li l-gvern ta' Joseph Muscat jibqa' jħammeġ l-isem ta' Malta u mhux biss, issa qed iħammeġ ukoll l-isem tal-Partit Laburista stess b'emilu. Hemm gvern illi huwa illeġittimu. Hemm gvern illi qiegħed fil-poter meta il-Prim Ministru nnifsu llum allura qed jaħdem ma' qed jaħbil lil qed ikun kompliċi ma' nies illi evidentement kisru l-liġi, attakkaw l-istat tagħna, naqsu kontra il-poplu Malti u għawċi. Appena wasal Malta, Adrian Delija ltaqa' mal-grupp parlamentari kollu tal-Partit Nazzjonalista fejn kienet diskussa l-qagħda politika li nsab fiha l-pajjiż wara l-arrest tas-sit tal-kumpanija 17 Black li kellu rabtiet ċari ta' negozju mal-kumpaniji sigriti ta' Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri u mal-Ministru Konrad Mizzi. Dan minkejja li l-Prim Ministru Joseph Muscat jibqa' ma jridx ikeċċi lil dawn it-tnejn.